Fi frar li għadda l-impjiegi full-time żdiedu bi 8.4% meta mqabbel ma' frar tal-2022. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ġew ippubblikati il-ġimgħa. F'dawn iċ-ċifri ħareġ li fi frar l-impjiegi full-time kienu jgħoddu għal kważi 267,000 persuna. Dan fil-waqt li fi frar tas-sena l-oħra il-ħaddiema full-time kienu mal-20,000 persuna inqas. Din iż-żieda fl-impjiegi hija attribwita l-aktar għal xogħlijiet fil-qasam tas-servizzi amministrattivi u dawk tal-ospitalità u tal-ikel. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li ta' nies irreġistrati bħala self-employed full-time telab 619 persuna oħra meta mqabbel ma' sena qabel. Fl-istess waqt ħaddiema irġiel full-time żdiedu bi kważi 9% u n-nisa b'7.6%. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li kien hemm tnaqqis ta' kważi 500 ħaddiem f'dawk li jaħdmu fis-settur pubbliku. Hekk kif fi frar li għadda l-impjegati maċ-ċivil kienu jgħoddu għal ftit aktar minn 51,000 persuna. Din l-aħħar żieda uffiċjali ġiet irreġistrata minkejja l-isfidi kbar internazzjonali bla preċedent kawża l-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Fl-istess ħin, ir-rata ta' qatt komplet tonqos u tinsab fl-inqas livelli reġistrat fl-istorja ta' pajjiżna.